L-ewwel fażi tal-proġett ta' rinnovazzjoni u modernizzazzjoni ta' dar il-ġmil fl-Imtarfa tlessid b'investiment ta' madwar 970,000 euro. Waqt l-inawgurazzjoni ta' din il-parti tal-proġett ġie spjegat li xogħlijiet ewlenin li saru jinkludu rinnovazzjoni tal-kmamar ta' residenti u żoni komuni, l-installazzjoni ta' mara u tamir ġdid, titjib fis-sistemi tal-elettriku, tal-ilma u tal-arja kundizzjonata, aġġornament ta' sistemi ta' sigurtà u l-modernizzazzjoni tal-istazzjonijiet tal-infermiera u żoni amministrattivi. Il-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità Steve Aġus għalleġi stabilita wkoll Smart Care Demonstration Room. L-oġġettiv ta' din il-kamra huwa li qed naqbdu t-teknoloġiji kollha differenti li hawn. U dawn qegħdin nużawhom in a real life environment u naraw x'vantaġġi ħajoffru l-anzjanitana. Bekk ħajwassalna biex inkun nistgħu nagħmlu mass rollout ta' dawn it-teknoloġiji fil-homes tagħna. Il-proġett wettaq fażijiet biex jibqgħu jingħataw is-servizzi filwaqt li jitnaqqas kemm jista' jkun l-impatt fuq ir-residenti, kif spjega d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Burch. Il-fażi li jmiss huwa issa illi titkompla in-naħa ta' isfel minn fejn allura ġew issa mobilizzati mċaqalqin ir-residenti u x-xogħol qed ikompli hemmhekk ukoll. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Deo De Battista enfasizza li dan l-investiment huwa parti mill-impenn kontinwu tal-Gvern biex l-anzjani jgħixu f'ambjent modern, sikur, komdu u dinjitus. Tennew l-impenn tal-Gvern li jkompli investi f'faċilitajiet residenzjali moderni u aċċessibbli sabiex kull persuna anzjana tgawdi minn kura ta' kwalità f'ambjent li rispetta d-dinjità tagħha.